Il-Gvern ilu sentejn li wieħed riforma fis-sistema tal-ġustizzja iżda huwa evidenti illi raqat fuqha. Hekk iddikjara l-editur tal-Malta Today fil-ħarġa tal-Ħadd hekk kif analizza r-reazzjonijiet b'saħħithom illi kien hemm fl-aħħar jiem wara li Jorgen Fenech li jinsab akkużat bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ingħata l-libertà proviżorja. Il-Gazzetta tgħid li l-aħbar li Fenech ingħata l-bejl ixxokkjat pajjiż sħiħ. Jorgen Fenech kien ġie arrestat f'Portomaso fl-2019 u dakinhar xel pajjiż sħiħ in-nies niżlu fit-toroq jipprotestaw, il-gvern spiċċa fi kriżi, kellna Prim Ministru li waqa' mill-poter u Robert Abela jidħol wareh b'ħafna wedi sbieħ illi minnhom ma sar assolutament xejn. Tant illi l-Malta Today iddikjarat li l-gvern raqat fuq din il-materja b'attitudni kważi disturbanti. Aktar u aktar meta wieħed jaħseb kemm qed jaġlu minn Kastilja biex idaħlu liġi li tirrestrinġi l-inkjesti maġisterjali. Il-Gazzetta tajt ukoll li l-bejl ta' Jorgen Fenech hija daqqa s-sistema ta' ġustizzja f'pajjiżna, sistema illi għandha tissewwa immedjatament.